bilet ninixteħtu fl-art bil-qima, ninixteħtu fl-art bil-qima, ninixteħtu fl-art bil-qima. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Fejn qatt tinstema' li Alla tant kbir rid isir bniedem bħalna. Fiċ-ċokon u djufija ta' tarbija li imbagħad tgħaddi mill-passjoni, mid-tbatija, biex turina li kull wieħed u waħda minna maħniex mitlufin, imma mifdijin. Fil-bidu ta' din il-quddisa tal-Vġili, nistieden il-kull wieħed u waħda minnkom tal-qrib u tal-bogħod biex nitolbu maħfra minn nuqqasijiet tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla, floli ta' smewiet, paċi fl-art, il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Ma l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u kull waħda minnkom, l-intenzjoni ta' dil-quddisa għal Toni Kassar, Marija Apap u l-familji tagħhom. Nitolbu u Alla li ta' kull sena tferraħna fl-istennija tal-fidwa tagħna, għamel li bħalma nilqgħu bil-ferħ lil ibnek il-feddej tagħna, jistħoq inna li niltaqgħu miegħu bla biża' meta jiġi bħala l-imħallef tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Isajja. Minħabba f'Sijon ma nidix, minħabba f'Ġerusalem ma niskotx. Sa ma tfeċ bħal dija l-ġustizzja tagħha u tħeġġeġ bħal torxa s-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek qatt jaraw ġnuż u s-seħħ tiegħek jaraw islaten kollha. B'isem ġdid għad isejħulek u b'isemat li jażlu fom il-mulej. Għad tkun kurunna ta' ġmiel fit il-mulej u dijadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx hekk tal-abbandonata u lanqas l-artek li mħarbta. Lilek għad isejħulek għaxqa fija u l-artek għad jgħidula qrusa, għax il-għaxqa tal-mulej fik u wartek għad titarras. Bħalma rus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek, u bħalma l-arus jitaxxa barustu, hekk jitaxxa bik Alla tiegħek.
Il-kelma tal-mulej sam responsorjali nejdu. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Inti jiext mulej għamilt pat mal-mażul tijaj. Ħlift li l-David il-qaddej tijaj. Jien nagħmel li nislek jibqa' dejjem u f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek flimkien. It-tjieba tal-mulej rrid nannilek. Ħini l-poplu li jaf jgħajjad bil-fer u jimxi l-mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu flimkien. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni u jsejjaħli int misterju Alla tiegħi, forzizza u salvazzjoni tiegħi. It-tjieba tiegħi inżomma fuqi għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ flimkien. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ġie f'Antiokkja ta' Pisidja, Pawlu qam fis-sinagoga, għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael, u intom il-ġnus li tibżgħu minn Alla, isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel il-missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'ard barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' driegħu. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min-nisel ta' David, Alla, skont il-weda tiegħu, ġieb għall-Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġa tiegħu, Ġwanni ħareġ ixandar ma'mudija tandiema lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: jien minix dak li intom taħsbu li jien. Imma araw, warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġlejh. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla, inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Għada jinqeret il-ħażen tal-art u jsoltan fuqna is-Salvatur tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb
li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu lil martek Marija għandek, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. I ser ikolla iben u inti semmih Ġesu, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: ara, ix-xebba tnissel, ikolla iben u jsemmuh Immanuel. Bil-sinna jfisser Alla mana. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħal il-martu għandu, imma baqa ma rafiex sa ma kella iben u semmih Ġesu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull wieħed minna għandu identità. Iktar minn karta ta' identità, ġrajja, storja, persuna b'identità. U ħafna nies jippruvaw ifittxu l-arblu tar-razza minn huma ġejjin, l-antenati, biex imbagħad insibu ruħna f'dik il-familja fejn aħna twelidna. Il-Vanġelu tal-lum qed jgħidilna li fi żmien ta' ċensiment, fi żmien meta għalqet l-1000 sena mis-saltna ta' David f'Betlem, 1000 sena wara f'din il-belt leħem, il-belt tal-laħam jew il-belt tal-ħobs li bentalla sar bniedem u għammar fostna. Hija dik is-sentenza li Dun George, il-qaddis Malti, xtaq illi f'dawn il-ġranet imma l-iktar bħallum il-bambin ċkejken idur mat-toroq ta' Malta Għawdex, partikolarment fejn kien hemm il-mużew f'purċissjoni li bdiet mill-Ħamrun. Dik is-sentenza kbira u sabiħa, verbum Dei, caro factum est, li bentalla li hu minn dejjem u jibqa' dejjem. Fi żmien kif rajna hawnhekk fl-istorja minn Marija u Giuseppi li bentalla sar bniedem u għammar fostna, mhux ta' bxejn 3 darbiet fil-ġurnata. Aħna msejħin biex ngħidu l-Angelus. U fil-mument meta ngħidu li bentalla sar bniedem u għammar fostna, imbaxxu rasna u ninżlu arkubtejna, partikolarment kif nagħmlu fil-kredu tal-Qudies tal-Miliet. Għax qed nagħmel enfasi fuq dan? Għax tħallna l-miliet u nistgħu ma nindunawx qed niċċelebraw. X'semmew għal dit-tarbija? X'isem taħ Giuseppi għax min jagħti li semu għal missier quddiem iċ-ċivil, quddiem id-dinja. X'isem tal dit-tarbija mnisla b'mod mirakulus, uniku, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, isemmuh Ġesu. U x'inhu l-isem ta' Ġesu? Alla mana, Immanuel, mana, għaliex? Għax b'dak l-isem se jisalva il-min intilef. Kemm hu messaġġ sabiħ lilna li deħlin f'dan il-lejl, nimmaġina l-barranin li jaw Malta u li ħafna minnhom mhumiex ta' reliġjon tagħna. X'qed jilbsu dawn nies? X'se jieklu dawn nies? X'se jonfqu dawn nies li jemmnu fi Kristu? X'jagħmlu mill-Knisja l-ġew u x'jagħmlu mill-għadba tal-Knisja l-barra? Ħassejt li anke dalgħodu xi ħadd li ġej minn pajjiż sinjur qed jarani bil-kullar u kważi jrid jgħidli: x'se tagħmlu dal-lejl? X'se tfakru?
u qatt nirrakkuntalu ftit il-ġrajja ta' minu kbir imma li jitċekken biex aħna ma nibżgħux minnu. Illi ma bażax ikun skomdu għad-dinja. Hekk bdija ħajtu fuq it-tingis tat-tiben u spiċċija fuq liebes u l-aħrax tas-salib. Hekk bdija ħajtu m'għandux dar u hekk spiċċija ħajtu kellu jissellef jew jisselfu għalih qabar. Wieħed mill-messaġġi kbar li hemm idur fuq is-social media għamlitu il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni, illi taf konxja illi l-Italja bħal kull pajjiż ieħor fl-Ewropa ħajitlef l-identità tiegħu f'qasir żmien. Jitlef kultura, jitlef identità, jitlef fidi li kienet taqdu u jitlef saħansitra il-ġens u l-lingwa. Hekk magħmulin u l-hemm bil-mod il-mod fit-triq maġla sejrin. U l-messaġġ tagħtu quddiem il-presepju. U bdiet tgħid jien din is-sena erġajt, aċċettajt li nagħmel il-presepju fennejx fid-dar tiegħi. Hekk trabbejt f'din il-fidi. Hekk trabbejt f'dawn il-valuri li jiena naf kemm huma eżies. Ma nistax nifhem kif jgħiduli neħħi l-kurċifiss, kemm hu skomdu dak ir-raġel bidejh marbuta u saqajh msamra mal-għowda tas-salib. Kemm hu skomdu għal ħafna nies dik it-tarbija ċkejkna meta tgħiduli tagħmlux iktar presepju fil-klassijiet tal-iskola għax hawn min iħossu skomdu. Kemm hu skomda dit-tarbija? X'qed tagħmillek kemm dgħajfa? Idejja ċkejkna, riġlejja għandha bżonn il-ħalib ta' ħaddieħor biex tgħix u tikber, għandha bżonn l-ilbies dik li m'għandix ftit ħrieqi, għandha bżonn post u dar. Kemm iskomda għalikom din it-tarbija li tridu tneħħuha. U jien qatt naħseb nara l-eluf ta' nies jagħmlu like. U fl-istess ħin jien qatt nirrifletti. Għandha parti raġun. Ħadd mill-mexxejja tad-dinja mhu perfett. L-ebda familja mi perfetta. Ħadd mis-saċerdoti u ħadd mill-miżżewġin. Ħadd miż-żgħażagħ, ħadd mill-anzjani, ħadd mill-adolescenti tagħna, ħadd mhu perfett. Imma x'inqatt naħseb waħdi illum Ġesu għalija jista' jkun skomdu. Inħossu qrib tiegħi, inħoss li d-dinja reġgħet keċċietu, ħelu, u nħossu skomdu. Skomdu kull meta jkellimna ċaru tont u jgħidilna ibżgħu għalija l-ħajja. Mhux il-ħajja ta' minu prepotenti, ta' minu sinjur, ta' minu kbir. Dik il-persuna dgħajfa, dak l-anzjan li rabba disa u disa ma felħuħx. Dik it-tarbija ċkejkna li m'għandix vuċi. Inklużjoni. Kif inhi kulħadd għandu dritt u dritt sagrosant li jgħix għax il-ħajja rigal don kbir ta' Alla li wasit il-ħajja. Mhux skomdu għalina Ġesu. Kull meta l-kuxjenza tniġġiżna u naraw iż-żgħażagħ tagħna jinħarqu bil-mod il-mod. Għandhom kollox u qalbhom vojta, x'inhu jiġri? U provajna d-droga, u provajna l-prostituzzjoni, u provajna l-pornografija, u provajna l-użura, u provajna l-qerq, u għaddejna mis-serq, u ċappasna jdejna bil-qtil tal-innoċenti. Skomda dik it-tarbija, skomda għal min m'għandux il-kuxjenza f'posta. Skomda dik it-tarbija għal min se jgħaddi dal-lejl u mbagħad jisbaħ is-26 nimlew it-toroq tagħna bil-kaxxi u l-karti ta' dak li nkunu kilna jew iddubbajna u għal ftit mumenti fraħna
Mbagħad bħal dawk il-kaxxi qalbna baqgħet vojta x'paċi ma sibniex. Kemm kellu raġun il-Papa Ljun, iwa l-24 sija, iqfu sparaw fuq xulxin, iqfu waħdmu l-armamenti f'irdal xulxin, iqfu ftit mill-ġlied li għandkom għal xulxin, u żgur li skomdu Ġesu. U żgur li jien ma mmurx il-Knisja x'kull darba li nisma' l-kelma talla, jekk ma nkunx qed ngħix sewwa l-kuxjenza li dun karm tniggiżni. U żgur li ma mmurx il-Knisja meta naf li Ġesu ħafirli imma jien ma naħfirx u ma rridx naħfer u rrid immut miġġielet malla u mal-bniedem u miegħi innifsi forsi disgrazzjatament. U żgur li skomdu dik it-tarbija meta naf minn ġej imma ma rridx naf fejn jinsejjer bil-periklu li ma nafx fejn jien. Ġesu tarbija, x'messaġġ sabiħ. Int li ġejt tammar fostna, ma bqajtx il-bot minna, akkumpanjajtna fi triq tal-ħajja. Rawk, semowk, imxew miegħek, ħabbejthom, tmajthom, fejjaqthom, qajjimthom mill-mewt u predikajtilhom mhux kelma boħra, predikajt il-verità. U l-verità da tinstema, tant li l-bniedem ifittixa u ma jimlix qalbu qabel isiba fik. Dawk li dejn ċkejknin, birek li żgħażagħ tagħna. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Iva, s-sema niżel fl-art, imma biex il-paċi tiġi għand il-bnedmin li għandhom rieda tajba u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rieda tajba. Dawk riġlejk Ġesu ħajaddu mill-qlub tal-familji tagħna. Min tixtara kemm aħna jenin, min tixtara kif aħna mkissrin, min tixtara kif tlifna s-sens u d-direzzjoni tal-ħajja tiegħek. O li kien id-dar ta' Betlem, issir il-qalb tagħna ta' din l-umanità mitlufa fir-rispett lejn il-bnedmin kollha, lejn il-bnedmin l-oħra, f'soċjetà li qed tgħallem li ċkejknin kif ifottu u jisfruttaw u l-kbar kif narqu u nafġu lil xulxin, kif nisolħu u nigirfu lil xulxin, kif ma nirrispettawx il-xulxin, għax naħsbu li messejna s-sema bidejna rridu nieħdu post Alla. Iqaf ja bniedem, kif għandhom jisktu l-armamenti, kif m'għandux ikun hemm iktar imħażen ta' armamenti. Iskot int li qed iċċeħħad dak l-ikel lil dawk it-tfal li qed imutu ħarir mhux biss f'Gaza, imma f'44 post fid-dinja li għandhom gwerer kbar. Iqaf int li qed tagħmel ħażin meta taf li Alla jrid jiftaħlek għajnejk. Iqaf int li baqalek ftit żmien jew ħafna, kemm u kif ma nafux, u li Ġesu qed jgħidlek jien għalik, Alla tiegħek, Alla miegħek, Alla fik, taqtax qalbek u terġa' tinstema' tibżax Giuseppi, erġibda mill-ġdid. Jien ġejt fid-dinja biex inti ma tgħix erba' tiem u spiċċa kollox. Int issir ma' Alla, int issir bħal Alla, għax fik hemm iż-żerrija ta' Alla u Alla tiegħi ma jmutx u min jieħu minn din l-imħabba ma tmutx. X'ma nifirħux f'dan il-lejl minkejja li hemm barrem mill-maltemp. X'ma nxandrux il-kulħadd il-glorja t'Alla li bħala ma deret qatt. X'ma nwasluhx il-messaġġ biex ikun hawn iktar bnedmin ta' rieda tajba. Iva, tieqaf l-istorja, għax waqaf is-sema, waqfu l-kwiekeb, waqaf l-univers, għax Alla biss l-art f'din il-maxtura biex ikun jista' jgħannaq lilek, jaħfirlek, ma tintilifx u jsalvak. Morru xandru ma' kullimkien, għamlu din il-pritka sabiħa bħajjitna, iktar mill-kliem il-ħajja tagħna, għax hemm barra hemm muliet li mhumiex maħbubin, għax hemm barra hemm muliet li huma mitlufin, għax hemm barra hemm nies li nsew lil Alla li ħalaqhom, għax f'qalbna hemm il-vojt ħsibna li ngħaddu mingħajr Alla. Kuraġġ ħbib tiegħi, la tibżax, Alla tagħna huwa magħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa kif qedtilkom x'inniġu għall-kliem sar bniedem minn Marija Verġini u għammar fostna. Dak li kull nhar taħat nagħmlu billi mbaxxu rasna, illum ninżlu arkubtejna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien.
Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin, għal-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuħa lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuħ, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-liben. U tkellem f'fomm il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kemm għandna x'ngħidulu grazzi lil Alla li batilna l-ibnu l-waħdini biex jifdina u jisalvana, jiġifieri biex ħadd minna mhux biss ma jitlifx rasu imma ma jitlifx ruħu. Għal Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, dawk kollha li se jippritkaw, anke tfal ċkejknin li ħajamru l-pritka tal-miliet, għax Alla jinqeda bil-qalb tagħhom u bil-vuċi tagħhom biex imiss il-qlub l-iktar ebsin u jaslu għal konverżjoni. Nitolbu ismana. Ejjew ngħidula grazzi l-Madonna. Il-Madonna ġabet ħafna nies biex jieħdu l-fejqan fil-qrar. Nirringrazzjaw għal-Madonna. Għadbaqanna dil-fidi, Ġesu jaħfirli, Ġesu jilqani, Ġesu għalek twilet għalija. Ejjew nitolbu biex ma nitraskurawx is-sagrament tal-qrar, nitolbu ismana. Karmni Grima li l-Madonna kelmita u qaltilha hija kella drawwa mhux biss li tagħmel il-presepju li għadu fil-mużew tad-dar tagħha, imma bħallum kienet tmur tqassam il-bambini żgħar, l-tfal jew lin-nies biex ma jinsewx li Ġesu twilet għalina. Illum, disgrazzjatament, il-bambin m'għadux jeżisti. Għandna minn kollox, ftakarna f'kollox, u nsejna għalfejn qed niċċelebraw il-miliet, kelma Maltija sabiħa bil-Malti t-twelid, biex l-Ewropa, id-dinja, Malta, ma tinsa qatt lill-Alla li ta' dan id-don. U nitolbuh kif ngħidu fl-innu Malti, ħarissa kif dejjem int ħarist. Ftakar li lila bloħla don li bist, nitolbu ismana. Illum ġurnata għażiża għal mejtin tagħna. Illum nixtiequlhom il-miliet il-ġenna. Is-saċerdoti li mietu, il-ġenituri, n-nanniet, l-uliet, ejjew nixtiequlhom twelid, miliet fis-sema. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija għalikom li qegħdin titolbu magħna mid-dar u dal-lejla l-ħafna minnkom se jkun ibes. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Thank you.
titolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niċċelebraw minn issa il-festa solenni tal-miliet biex aktar ma inti turina li bija seħħ il-bidu tal-fidwa tagħna naqduk bil-qalb u nitħejjew għalija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej mis-Sir Qaddis Alla ta' dejjem u li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Ek li aħna u narfu l-Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu ħalli nħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaqru u bil-qalb intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqin kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu int tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs, radd il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej nixandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Nixteħtu fl-ard bil-ima, nixteħtu għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Toni Kassar, Marija Apap, ftakar fil-mejtin tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni mqadsom Malla Marija,
ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu. Hawnhekk hawn l-istess Ġesu għal min jemmen li ftit iktar minn 2000 sena ilu twieled f'Betlehem. Dan huwa l-miraklu tal-Ewkaristija. Ejjew, tawliet li aħna u liet ta' Alla intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Tiġi salvat. Ikun li tridin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-lubin bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija laqda li trid fija, int li tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Min irid nistgħu nieħdu anke b'dejn xulxejn, illum huwa lejl qaddis li jfakkarna fil-paċi. U nagħtu t-tislima li kantaw l-anġli fuq l-art ta' Betlehem, it-tislima tal-paċi. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Nejdu flimkien, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
f'dawn il-momenti u f'dawn il-ġranet ngħidu ħafna din it-talba. U li bentalla sar bniedem u għammar fostna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U li bentalla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu għatina nitolbuk mulej li nitqawwew fir-ruħ bil-festa li qegħdin nagħmlu fit-twelid ta' ibnek il-waħdini li kellu x-xorb tagħna f'dawn il-misteri għaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Għannom tiegħi il-Viċi Rettur, is-saċerdoti li qazzu hawnhekk, dawk kollha li jiġu għas-sagrament tal-qrar, l-amministrazzjoni l-ħaddiema l-volontira u l-benefatturi, natu lilkom li qegħdinaw f'dan is-santwarju miliet qaddis. Jalla dan il-lejl nevitaw li jkun hawn inċidenti biex il-miliet ma jibqax tifkira negattiva għal xi ħadd, xi persuni l-iktar żgħażagħ li jistgħu jgħaddu minn xi inċident partikolarment fit-toroq tagħna. Il-prekawzjoni ta' x'nieħdu, x'nixorbu u x'namlu hija l-aqwa prevenzjoni biex nevitaw l-inċidenti. Għal dawk li qegħdin isseguna mit-televiżjoni jew is-social media, l-Facebook, il-lejla fil-11 is-santwarju ikun hawn il-carols. Fil-11:30 nibdew il-quddisa. Il-pritka tat-tifel u mbagħad f'nofs il-lejl il-bambin jitqiegħed fil-maxtura mal-kant tal-glorja. Għada il-quddies l-ewwel waħda fis-6:15 ta' filgħodu, 8:30, l-10 ta' filgħodu, 11:15 u l-aħħar waħda tkun fil-5 biex imbagħad fil-għaxija jkun hawn il-lezzjon divina marbuta mat-tifsir tal-Vanġelu tal-ġurnata. Min qalbi nawguralkom u t-tlet Ave Marijiet għal bżonnijiet tiegħek lill-miliet dis-sena se jkun diffiċli, taqtax qalbek. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mija, il-mulej miegħek, bil-kibri fost in-nisa, il-birak il-frott għal-ġufnija Ġesu. Vuċi waħda, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.